Ix-xogħlijiet u interventi ta' tisbieħ fil-lokalitajiet madwar Malta baqgħu mexxin b'ċertu ritmu hekk kif l-Imġar tlesta proġett ta' tisbieħ f'żona frekwentata minn residenti u minn dawk barra r-raħal. Għexieren ta' nies, speċjalment ħafna residenti, inġabru f'ċerimonja ta' ftuħ fejn ħafna minnhom spjegaw b'emozzjoni l-importanza ta' dan il-proġett. Il-vera kulħadd kuntent bih u vera sar proġett ta' veru ġol Imġar qatt ma kellna dan il-kwalità bid-dawl u joffri dak il-ħaġa illi aħna speċi jitħossu gburi. Sejjejn ħafna l-erja peress li hawnhekk jinstab ir-restorant u jiġu anke filgħaxija jqattaw ftit tal-ħin barra li jiġu ħafna nies minn barra jieklu u sebbaħ ħafna l-ambjent. Għamlu proġett tajjeb ħafna għax hawnhekk qabel kien isu zdingat u hawnhekk jiffrekwentaw ħafna nies. Imħabba li għaw il-bara hawnhekk jiġu ħafna nies. U kien naqra mitluq ħanajduha kif inhi. Imissa veru għamlonna proġett sabiħ ħafna. Fost ix-xogħol li sar f'din iż-żona kien hemm il-qluħ tal-madum antik, livellar, twaqqih tal-ħitan u l-bini tiegħu kif ukoll sistema ta' dawl ġdida. Waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ ta' dan il-proġett, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge tenna kif dan kien biss proġett wieħed f'sensiela ta' madwar 40 proġett ieħor bil-għan aħħari huwa li jagħtu dehra aħjar lill-pajjiż flimkien ma' kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini Maltin. Id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi huwa responsabbli minn diversi interventi, però tajjeb li wieħed japprezza li bħalissa għandna madwar 40 proġett għaddej f'diversi komunitajiet madwar il-pajjiż illi b'interventi żgħar tkun qiegħed letteralment tagħti wiċċ ġdid għal dik il-komunità u hawnhekk fl-Imġar dak illi sar.